qarru mill-ktib tal-profeta Ezekiel. Dan jgħid sidi l-mulej, jinnaqtam il-quċċat taċ-ċedru l-għoli, min tarf il-frijej l-għolja, rimja zejra, unxettila fuq il-muntanja għolja u kbira. Fuq il-muntanja l-għolja ta' Izrael unxettila, u toħroċ il-frijej, u tagħmel il-frott, u ssir siġra sabiħa taċ-ċedru. U taħta jistkend kull tajl tal-ġwienaħ, jistkennu għaddel tal-frijej taħħa, u jarfu s-siġar kola tal-raba, li jien il-mulej, li s-siġra għolja nċekkina u s-siġra zejra nkabbara, innixxa fis-siġra l-ħadra u innixfa bil-weraq inħaddara. Jien, il-mulej, tkellimt u li jett namlu. Tajjeb li nfaħru l-mulej. Tajjeb li nfaħru l-mulej li nannu lill-ismek inti l-għoli. Inxandru fil-għodu tjiba tijek u bil-lejl il-fedel ta' tijek. Tajjeb li nfaħru il-mulej. Il-bniedem ġust bħal-pal ma jħaddar, bħal-ċedru tal-libanu jikber. Imħawlin f'dar il-mulej, iħadru fil-btiħi tat-tempju ta' Alla tagħna. Tajjeb li nfaħru il-mulej. Sa'fix juħitom il-frott jagħmlu, kollhom ħajja u ħdura, biex ixandru li ġust u il-mulej blata tiegħi u ebda ma jinsab fih. Tajjeb li nfaħru il-mulej. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostol il-Korintin. Huti, aħna dejjem qalbna qawwija u nafu li sa kemm indumu mlibsa f'dan il-ġisem nibqgħu il-bogħod mill-mulej. Għax aħna ngħixu bil-fidi u mhux bil-viżjoni, aħna qalbna qawwija u persważi li aħjar noħorġu minn dan il-ġisem u mmorru noqogħdu għand il-mulej. Għalhekk, fuq kollox aħna nfittxu li noġbu lilu. Sew jekk nibqgħu hawn, sew jekk noħorġu minn dan il-ġisem, jeħtieġ li l-kol kemm aħna nidru quddiem it-Tribunal ta' Kristu. Ħalli kulħadd jieħu skont it-tajjeb jew il-ħażin li jkun għamel meta kien għadu ħaj fil-ġisem. Alleluja, alleluja. Iż-żerija jil-kelma ta' Alla. Min jiżraħħa u Kristu. Min isib lilu jgħix għal dejjem. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, Ġesu qal il-kotra tan-nies. Is-salna ta' Alla bħal meta raġel ikun xeħed iż-żerija fl-art. Ri qed jew imqajjem, bil-lejl jew binar, iż-żerija tinbed u tikber bla ma jaf kif. L-art trott minnha n-nifisa l-ewwel il-barma, imbagħad iż-żbula, imbagħad il-qamħ mimli fiż-żbula. U meta l-frott isir, malajr il-bidwi mitqiedu għal minġel għax ikun wasal żmien il-ħsad. U qal: ma xiex sejrin inqablu għas-saltna ta' Alla, jew bliema parabola nfissruha. Iża żerrija tal-mustarda, din meta tinżara fil-ħamrija il-liġ kemm fost iż-żrieraħ kollha tal-art. Imma wara li tinżara, tikber u ssir l-akbar waħda fost il-xejjex kollha. U toħroġ frijej wesgħin, hekk li l-għasafar tal-ajru jkunu jistgħu jistkennu għad-del tagħha. Ħafna paraboli bħal dawn kien ixandrilhom il-kelma, kif kienu jistgħu jifhmu huma, u mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom. Imma lid-dixxipli tiegħu, meta kien ikun waħdu magħhom, kien ifissrilhom kollox. Dan il-11 ħadd ta' matul is-sena. Illum nisimgħu minn waħda mill-ittri ta' San Pawl. L-Apostlu Pawlu kiteb ħafna ittri lill-ewwel komunitajiet insara li kienu qed jiffurmaw madwar l-Imperu Ruman kollu. Pawlu jikteb hekk lill-Korintin: aħna ngħixu bil-fidi u mhux bil-viżjoni. X'i fisser dan? Il-fidi tfisser li nemnu u nafdaw falla li ma jidirx. Il-fidi miex bla sens. L-insara ma jemnux fil-ħrejjef. Aħna nemnu li jalla u ikbar u aktar veru mill-li qatt nistgħu naraw nifhmu aħna. Għalhekk għandna fidi li jalla dejjem qed jaħdem u jħobna dejjem. Imma xi drabi tonnu jidher li qed jaħdem veru bil-mod. Ngħidu aħna fl-ewwel qari nisimgħu kif Alla jkabbar is-siġar. Is-siġar jieħdu ħafna snin biex jikbru, imma jistgħu jgħixu għal mijiet jew eluf ta' snin. Mela għalkemm Alla xi drabi jaħdem bil-mod u dejjem jinsab magħna? Ikollna l-fidi meta nafdaw li Alla għandu pjan għalina u għad-dinja u jħobb jitlaq miż-żgħir
nejdu aħna fil-Vanġelu ġesu jqabbel is-seltna tagħha ma' żerja tal-mustarda. Żerja tal-mustarda hi żerja żgħira ħafna li bil-kemm tara imma tikber f'siġra kbira, l-istess kif kibret il-Knisja. Anki Ġesu ġi fid-dinja bħala tarbija ċkejkna. Imbagħad kiber f'dak ir-raġel li miet biex isalvana u qam il-mewt. Il-Knisja kienet ċkejkna, imma kibret u kibret imqar jekk kien hemm min ried jaqrida. U issa hemm fuq 2 biljun nisrani u nisranija mad-dinja kollha. Irridu niftakru li m'għandniex inċedu sempliċement għax m'aħna naraw xejn jiġri. Jeħtieġ li naftaw f'Alla. Anki jekk inħossuna żgħar, bil-grazzja ta' Alla nistgħu nikbru u nsiru qaddisin. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!